Meta 3 filgħaxija kienet jiġi intervistat fil-programm Bondi Plus fuq l-istazzjon tal-Istat, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li min se jipparteċipa s-sibt illi ġej se jkollu l-opportunità li jagħżel bejn il-politika tal-passat jew politika pożittiva. Għaliex għandhom iċ-ċans storiku li jiktbu kapitlu ġdid fl-istorja ta' pajjiżna. Forsi ċans li mhux ħajerġa' jiġri għal darb'oħra f'ħajjithom fejn jistgħu jaslu mhux biss bejn żewġ kuluri, anzi aħna ma rridux għażla bejn żewġ kuluri, mhux l-aħmar minflok il-blu, imma li ntellaw il-bandiera bajda u ħamra li verament niskartaw clean break with the past, niskartaw il-politika tal-passat u minflok immorru għal politika ta' għaqda, politika ta' pożittività, ikun min ikun fil-gvern. Mistoqsi x'inhuma 3 affarijiet importanti li gvern ġdid jiggarantixxi fil-5 snin illi ġejjin lil persuna li ma jinteressaħiex il-politika, Joseph Muscat wieġeb hekk. Edukazzjoni, xogħol u ambjent aħjar. Edukazzjoni fis-sens li ninvestu mhux biss fi-skejjel ġodda ma ninvestu fl-għalliema, ninvestu fiha li jekk ikollha bżonn terġa' tagħti eżħam ieħor għax ma tkunx għaddiet xorta nagħtuha l-istipendju. Xogħol li wara li tkun għaddiet mis-sistema edukattiva ssib mhux biss xogħol imma x-xogħol jkun aħjar. Ambjent aħjar għaliex ħankunu qegħdin naqilbu l-power stations tagħna mill-iktar żejt li jinġess fid-dinja għal gass li huwa aħjar għall-ambjent u aħjar għas-saħħa. Joseph Muscat jispjega wkoll kif se jimxi gvern eqreb lejn in-nies. Billi nkunu trasparenti, billi ma neħdux xi żidiet ta' 500 euro fil-ġimgħa minn wara dar kulħadd, billi il-ministri jridu jiltaqgħu b'mod regolari mill-inqas darba kull 6 xhur fl-laqgħat pubbliċi man-nies, billi l-attendenza fil-Parlament tkun ippubblikata b'mod ċar online, billi l-parlamentari jitħallsu biss jekk jattendu għas-seduti parlamentari, billi ndaħlu Whistleblowers Act, billi neħu l-preskrizzjoni minn fuq reati ta' korruzzjoni politika, billi ndaħlu l-finanzjament tal-partiti. Dwar Għawdex, il-mexxej Laburista qal li gvern ġdid jara potenzjal sabiħ għal din il-gżira b'xogħol għall-Lawċin. Għandu jiġri li l-Lawċin ħajkun qegħdin jeżaminaw sewwa x'tip ta' Għawdex iridu, jafu li mhux qegħdin jisibu xogħol biżżejjed f'Għawdex, speċjalment iż-żgħażagħ li qed ikollhom jew jaqsmu ta' kuljum lejn Malta jew inkella jħarsu lil minn xtutna u jafu li Għawdex hemm potenzjal kbir li wara xogħol siewi li kien sar anke minn amministrazzjonijiet nazzjonalisti speċjalment fi żmien Anton Tabone waqajna lura ħafna f'Għawdex u għalhekk hemm bżonn nirkupraw the lost ground. Joseph Muscat qal ukoll li l-familja hija l-iktar dritt fundamentali importanti għalih. Id-dritt tal-familja, dritt li ħadd ma jiġġudikak meta tiġi biex taqqat il-familja tiegħek, li m'hemmx familji tal-ewwel klassi u tat-tieni klassi imma fir-realtajiet soċjali tal-soċjetà tagħna tal-lum u għada l-istat m'għandux jindaħal lill-individwu sakemm l-individwu mhux qiegħed jafeċ fuq id-drittijiet ta' individwu ieħor. Joseph Muscat qal ukoll li wasal iż-żmien illi l-għażla ta' President ma tibqax assoċjata mal-politika u qal li għandha tiġi kkunsidrata il-possibilità li jerġa' jkollna President mara. Mhux problema ta' xejn. Iva, nemmen ukoll li għandna nħarsu lejn sitwazzjoni fejn il-presidenti ma jkunux assoċjati direttament mal-politika u nemmen ukoll li fl-istorja ta' pajjiżna il-fatt li kellna biss president waħda mara ma jistax ikun li qatt ma jiġu kkunsidrati nisa għal dal-ora kariga tal-pajjiż. Finalment, Joseph Muscat qal li roadmap ta' gvern ġdid huwa wieħed konkret. Għax it-tim maqut li qiegħed immexxi ppreżenta flimkien miegħi roadmap ċara ħafna b'20 priorità li hija fija l-unika proposti li kienu ċari, konkreti u costed fil-waqt li ħadd ieħor ma ppreżenta xejn konkret. Nemmen illi il-roadmap li qed nippreżentaw hija l-aħjar mod kif dan il-pajjiż issa jimxi għall-futur u ħawwet huwa.